Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jiskatta l-proċess ta' konsultazzjoni dwar il-Labour Migration Policy. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata wkoll mill-Ministru Silvio Xkembri fl-ST Microelectronics, il-Ministru Camilleri spjega li din il-politika se tkun ibbażata fuq 4 prinċipji. Id-dinjità u drittijiet tal-ħaddiema u anke l-istabilità fuq il-post tax-xogħol, aħna ma nistgħu naċċettaw qatt li jkun hemm xi ħadd li jħares lejn ħaddiem irrelevanti min-nazzjonalità tiegħu bħala ħaddiem li tista' tużah u tarmih, idu nifukaw aktar fuq il-kumpaniji li jinvestu fil-ħaddiema nfushom anke permezz ta' taħriġ ta' upskilling u ta' reskilling, però wkoll naraw li f'pajjiżna inħarsu lejn skills-based approach tal-mod kif anke attiraw ħaddiema li hemm bżonn għall-ekonomija tagħna. Il-Ministru Camilleri qal li l-liċenzjar tal-Aġenziji tax-Xogħol u l-mod kif il-Gvern aġixxa fuq is-settur tal-white plates u l-food couriers kien eżempju ċar tal-bidla li qed titwettaq. Saħaq li l-Gvern ma ċediex għal pressjoni imma fittex l-ewwel il-ġid komuni. Għalhekk qal li qed jissaħħaħ l-infurzar kontra min jabbuża. Fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena Jobs Plus wettqet kważi 4,000 spezzjoni ta' infurzar. Il-Ministru Camilleri jirrimarka li l-enfasi llum mhix fuq il-ħolqien ta' kwantità ta' postijiet tax-xogħol imma fuq il-kwalità tagħhom. Qal li dak li se jkun ppreżentat għal konsultazzjoni se jara li l-pajjiż ikompli jikber u jtejjeb biex aktar nies jimxu l-qudiem. Fisser it-taħriġ bħala karriera aħjar u iktar produttiva fejn kumpanija tista' tagħmel iktar binqas u mhux tagħmel inqas biktar.